Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Irridu aktar nisa iwettqu l-ħolm tagħhom f'pajjiżna u jaħdmu fuq sma emerġenti. Kliem mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela fil-Jum Internazzjonali tal-Mara. Hija kienet qed tindirizza avveniment organizzat mit-tim ta' Female Switch, logħba li hija immersiva u li toffri sistema ta' simulazzjoni fejn wieħed jista' joħloq ambjent surreali bilan li jibda n-negozju tiegħu mill-bidunet. Dr. Abela kellha l-opportunità titkellem ma' diversi nisa li jagħmlu użu mill-logħba sabiex jitrasformaw il-ħolm tagħhom f'realtà. Dr. Abela qalet li permezz ta' din l-idea fost bosta oħrajn in-nisa qed ikunu fuq qudiemnet ta' dak li titlob l-industrija tal-intelligenza artifiċjali. B'hekk in-nisa fid-dinja tax-xogħol qegħdin jiżdiedu u jiftħu n-negozju tagħhom għax għandhom għarfien aħjar fuq l-industrija. Hija rremarkat fuq l-inizjattivi li ħall-Gvern f'dawn l-aħħar snin u li issa qed jagħtu l-frott tagħhom fosthom bl-użu bl-aħlas ta' Child Care Centers. Permezz ta' dawn is-servizzi n-nisa qed ikollhom l-opportunità li jidħlu fid-dinja tax-xogħol sabiex jiżviluppaw u jinnovaw u konsegwentament joħolqu proġetti lill industrija li hija tant qaċċana għalihom. Huwa ta' sodisfazzjon kbir li tara li n-nisa mhux biss qegħdin jidħlu fid-dinja tax-xogħol, iżda wkoll qegħdin ikunu fuq qudiemnet fejn dak li qed jitlob is-settur fl-intelligenza artifiċjali. Intant il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Female Switch Violetta Xixkina spjegat kif il-logħba li ġib l-istess isem hija maħluqa biex min jixtieq jiftaħ kwalunkwe negozju jidħol f'dinja fittizja u jitgħallem dwar l-isfidi li jiltaqa' magħhom fil-vjaġġ tiegħu għas-suċċess. Hija sostniet li huwa kruċjali li jkollna iżjed nisa li jservu ta' modell għal nisa oħra fl-imprenditorjat u fissret kif dan il-proġett b'teknoloġija emerġenti jagħti spazju sabiex iżjed nisa ikunu jistgħu iwettqu l-ħolm tagħhom u jidħlu fid-dinja tan-negozju.